Fil-jiem li ġejjin se tkun quddiem il-Kabinett tal-Ministri il-bidla għal-liġi li tinforza l-età li wieħed għandu jkollu biex jidħol f'postijiet ta' divertiment. Bidla li għalkemm kienet ilha tissemma kibret il-pressjoni għaliha wara l-inċident f'Paċivel fit-12 ta' Novembru. Waqt il-programm Bonġu li jixxandar filgħodu fuq One, il-Ministru tal-Intern Carmelo Abela indika li l-multi jistgħu jiżdiedu b'mod sostanzjali. Bħalissa l-liġi tgħidlek li għal kull persuna taħt l-età il-proprjetarju li finalment huwa responsabbli bħala proprjetarju il-min idaħħal fil-proprjetà tiegħu jeħel 233 euro, jiġifieri 100 lira Maltin għal kull persuna taħt l-età. Irridu naraw li issa id-deterrent jikber u jinnejt jikber sostanzjalment. Il-Ministru Abela minn referenza wkoll għal konsultazzjoni pubblika li għadija bħalissa dwar Paċivel bl-isem PV Debate, konsultazzjoni li ddeskrivija bħala waħda b'attitudni pożittiva. Għandek operaturi li, pereżempju, s-settur kummerċjali stess, li qed jagħmlu ċerta anke autokritika. Jiġifieri mhux sempliċement isma' għax il-pulizija jmisshom jagħmlu dan, għax il-ġenituri jmisshom jagħmlu dan, għax imma tgħidu aħna bħala persuni li għandna interess li investejna, x'misna nagħmlu aħna wkoll. Żied jgħid li fejn jidħol Paċivel kulħadd irid ixammar il-kmiem u jerfa' responsabbiltà tiegħu. Kulħadd irid jerfa' responsabilità tiegħu, il-proprjetarji, il-pulizija, l-istat billi jieħu ħsieb li jkollu liġijiet tajbin u f'posthom, il-ġenituri u għaliex le anki dawn l-adolescenti tagħna dawn iż-żgħażagħ tagħna.